Deċiżjoni essenzjali li se tkompli ssaħħaħ ir-rappreżentazzjoni taż-żgħażagħ fil-governanza lokali. Ex-qar il-membru tal-Bord tal-Forum Ewropew taż-żgħażagħ Raresh Vojku dwar l-abbozz ta' liġi li jara żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena ikunu jistgħu jokkupaw l-irwol ta' sindku jew viċi sindku jekk jiksbu l-fiduċja tal-elettorat fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. B'dawn l-emendi żgħażagħ ta' taħt 18-il sena mhux biex se jkunu jistgħu jikkontestaw u jiġu eletti fl-elezzjoni tal-kunsill lokali, iżda jekk jiksbu l-akbar ammont ta' voti se jkunu jistgħu jassumu rwol ta' sindku u bit-tieni l-akbar ammont bħala viċi sindku. Waqt li kien qiegħed jattendi konferenza mtella mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ li serva bħala pilastru b'saħħtu fit-trawwim ta' kultura ta' attiviżmu fost iż-żgħażagħ Maltin u Awċin, Raresh Vojku tenna s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni proattiva. F'kumment ma' dan l-istazzjon Vojku spjega li għalhekk Malta hi l-ewwel pajjiż Ewropew fejn persuna ta' 16-il sena tista' tivvota toħroġ għall-elezzjoni lokali u issa l-ewwel darba wkoll se tkun tista' tiġi eletta sindku kemm il-darba ġġib l-akbar ammont ta' voti. At the European Youth Forum, we have been asking for lowering the voting age to 16 years old in European states since 2006. So this is a topic that's very dear to our hearts, and we're very happy to see that in Malta, not only can young people and adolescents vote when they're 16 and 17, but they can also run for elections. So we think this is a great advancement in this regard. Hawn Vojku spjega li din id-deċiżjoni li permezz tagħha tiġi amplifikata r-rappreżentanza politika taż-żgħażagħ kemm fil-livell lokali kif ukoll nazzjonali, mistennija tkun ta' eżempju pożittiv għal pajjiżi oħra, partikolarment fih dan l-Unjoni Ewropea. Tal-istess fehma kienet il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Maraja Zammit li estendiet il-gratitudni tagħha għall-appoġġ f'din l-inizjattiva. B'referenza għal din il-liġi hija sostniet li Malta qed tkompli tirrifletti l-impenn li tkompli trawwem il-parteċipazzjoni attiva taż-żgħażagħ favur il-futur ta' pajjiżna. Il-KNZ jilqada l-abbozz bdejna miftuħin u importanti ħafna, ħankunu l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li nagħmlu dan il-pass u l-Ewropa lejn miexja lej vot 16, miexja li f'kull pajjiż l-Unjoni Ewropea hemm bżonn li jkun hemm vot 16 u din hija next level taż-żgħażagħ in decision making positions u li jkunu jistgħu jikkreaw il-preżent u l-futur tal-pajjiż. Il-membru tal-Bord tal-Forum Ewropew taż-Żgħażagħ spjega wkoll li bħalissa fil-Forum Ewropew taż-Żgħażagħ għaddija kampanja biex pajjiżi Ewropew innaqsu l-età tal-votazzjoni għal 16, xi ħaġa li pajjiżna diġà għamilha fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali fl-2019. European Youth Forum, we have a campaign with the Body Shop and the United Nations Youth Office called Be Seen, Be Heard. And it's a campaign through which we're asking European governments to lower the voting age to 16 years old to be able to, open up democratic participation for more young people. So for us, this is an essential decision, and we're urging governments from the European Youth Forum side, all European governments to follow this step as well.